Il-Gvern se jkun qed jagħti aktar vuċi u viżibilità lit-tfal. Dan permezz ta' tisħiħ tal-istrutturi għat-tfal u l-familji li ma tisħiħ se jsir wara li fl-aħħar ġimgħat saru taħdidiet mal-entitajiet kollha li għandhom x'jaqsmu ma' tfal u żgħażagħ fejn flimkien raw il-politika u l-istrateġiji eżistenti. Dan il-ħsieb huwa biex dejjem nagħtu vuċi u viżibilità lit-tfal u l-familji ħalli jissensibilizzaw il-ħidma ta' dan il-Gvern. Dan huwa l-mod ta' kif dal-Gvern jixtieq iwettaq il-ħidma tiegħu favur dawn il-gruppi fil-pajjiż tagħna. Il-Ministru Mary Louise Colejro Preca spjegat li l-istrutturi għat-tfal u l-familja se jkunu qed jikkoordinaw mal-Kumitati Parlamentari għall-Affarijiet Soċjali u l-Familja u mad-Dipartiment għall-Ħarsien Soċjali li se jkollu l-funzjoni ta' regolatur, kif ukoll mal-Fondazzjoni għas-Servizzi Soċjali u mal-Università ta' Malta li se tkun mitluba tgħin permezz ta' riċerki u l-parteċipazzjoni tal-akkademiċi. Dawn l-entitajiet kollha flimkien mal-stakeholders se jkunu qegħdin jaħdmu fuq proċess ta' konsultazzjoni sabiex il-politika għal qasam ta' tfal tkun dejjem aġġornata biex tirrifletti r-realtajiet soċjali tal-lum. L-entitajiet u l-stakeholders se jkunu qegħdin irresqu l-proposti quddiem il-Kummissjoni Nazzjonali tal-Familja u l-Kummissjoni Nazzjonali għall-Istrateġija u l-Politika għat-tfal. Mill-proċess ta' konsultazzjoni il-proposti se jimxu għal diskussjoni mal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali. Wara l-Fondazzjoni għas-Servizzi Soċjali se tkun qed tintalab timplementa l-politika maqbula. Il-Ministru Colejro Preca spjegat kif il-Gvern se jkun qed jidħol bisħab mal-stakeholders fl-iżvilupp, it-tisħiħ u l-evalwazzjoni tal-politika. L-istrutturi se jgħinu biex il-politika soċjali se tkun integrata għat-tfal u l-familji li huma l-fuq mill-aġenda ta' dan il-Gvern. Intant il-Ministru Colejro Preca ħabbret li ftit tal-jiem oħra se ssir riforma anke f'dan l-uffiċċju. Dan sabiex il-Kummissarju ta' tfal ikollu l-ħarsien u l-gwardjan li jieħu ħsieb id-drittijiet ta' tfal li taħtu taqa' din is-seta'.